Anzjan Malti ta' 88 sena spiċċa Minsi mill-awtoritajiet Maltin abbord il-cruise liner Il-Westerdam li jinsab imwaħħal fil-Kambodja wara li fuqu kien hemm każi tal-coronavirus. Fuq il-bastiment tfadal 233 persuna li għad ma kellhom xi ċans li jirritornaw lejn pajjiżhom. Fost dawn hemm dan l-anzjan Malti li spiċċa waħdu wara li koppja Maltija oħra irritornat lejn pajjiżna. Anna Maria Magri Pantea u Vincent Magri waslu lura Malta fit-tmiem il-ġimgħa u għalkemm sissa ma wrew l-ebda sinjali li huma morda qed jinżammu fi kwarantina biex ma jittieħdux riski. Issa jidher li l-awtoritajiet ma kinux jafu li għatfadal dan l-anzjan tant li sar magħruf b'aħbaru biss meta qrabatu skoprew li din il-koppja waslet f'Malta iżda hu baqa' fuq il-bastiment. Skont qraba tal-anzjan li tkellmu mal-Journal Times of Malta, l-anzjan jinsab f'saħħtu iżda għajjin hekk kif il-bastiment għatta ġimagħtejn fuq il-baħar u ġie rifjutat milli jitrakka fil-Ġappun, Guam, il-Filippini, it-Taiwan u t-Tajlandja. Kien biss il-ħamis li l-cruise liner fl-aħħar tħalla jidħol fil-Kambodja bil-passiġġieri abbord jibdew jitniżlu minn fuqu biex jibdew triqithom lura lejn pajjiżhom. Fid-dawn ta' dan ibnu appella lill-awtoritajiet biex jassistu lil dan l-anzjan ukoll kif għamlu mal-koppja Maltija. Intant fl-aħħar sigħat l-awtoritajiet tal-Malasja sabu li mara li niżlet minn fuq dan il-cruise liner kienet qed issofri mill-coronavirus. Fuq il-vapur għad hemm ukoll numru kbir ta' Amerikani li għadhom qed jistennew li jitniżlu u jibdew il-vjaġġ lura lejn l-Istati Uniti.